Hello? Hello, Xien? Ija, Il-Maġġor l-HR, good afternoon. good afternoon. Għandi envelop għalik, mant il-komissarju. Aha, Qabża li hekk joġbok. bil-Malti, għallu biex ma nħroċ għal id-dar. Min għallek imma forsi xaħat li għat jinvestiga l-affari jew? Ministru għak għalli? Min għal-komissarju għalli biex nċempillek u nibat għalik għalli tippikja litra li għandek minn għandu u kif tkun hawnhekk irid ikelmek l-assistent kommissarju Magri. Għalli l-komissarju għat ngħidlek, wow, l-issa ħajja. Għana, li kifedem bħal nabdu, għala, u sibtum għieċ. L-komissarju? Għassa jek il-ministru għallek li xalqax mid-dar, mux il-ministru jarbaħ naħseb jena, munet il-komissarju? Le, l-ewwel hekk għalli issa ma nafx għax bil-Malti nistenna biex imur l-assa jena, għall-statement. Zomna, ħija, mela għallek il-ministru għot id-dar, ħanċampillek l-ura, ħanjt il-komissarju. Ma jmux jgħidlek ma bdejtnix. Nefmek, ejwa, l-ministru għallek għot id-dar, mux ħanajt. L-ewwel, senċans, l-ewwel xeħed daħxu nofsa kienu, għaxina għad nistenna biex jgħidu l-statement. Fimt? ħanċampillek l-ura, Pawl. Għalek, ħana jek għajdli jena għajdlu, għed nistenna biex jgħidu l-statement. ħanċampillek l-ura, hi. Thank you. Ciao, Alessa, ciao, ciao. Hello? Hello, ħana dik madam il-komissarju, please. All right. Thank you. Hello. Hi, sir. Xien. Tini n-numru ħanċambillek u l-mobile. Mala, 794. Xinu għan? Ok, ġej.